Għat-12 sena l-kampanja soċjali ta' Children's Dreams qed tirritorna biex tferraħ lil tfal fil-bżonn fi żmien il-milied. Din is-sena hemm madwar 1400 xewqa ta' tfal fil-kura tal-Istat jew oħrajn li qed jiffaċċjaw sfidi id-dar li jixtiequ jsiru realtà bħala parti minn kampanja li tassigura li kull tifel u tifla jkollhom l-opportunità jesperjenzaw l-ispirtu ta' ferħ u mħabba li jġib miegħu dan il-perjodu festiv. Fit-tnedija tal-kampanja d-direttur tal-kura alternattiva Remenda Grek qalet li x-xewqat ta' tfali varjaw minn rigali materjali bħal ġugarelli, kodba u ħwejjeġ għal għajnuna fl-edukazzjoni u esperjenzi partikolari. F'da kollu aħna naraw li il-vuċi ta' tfal li lin milli ġast iridu l-ġugarelli li hija xi ħaġa preżenti ħafna imma jixtiequ wkoll li jinvolvu ruħhom f'attivitajiet. U pereżempju ħolm ieħor illi għandna huwa li jixtiequ li jattendu attivitajiet bħal bowling, horse riding, attivitajiet li jmorru ftit lilin minn dak li forsi jitalmu fuq il-bank tal-iskola ma żgur tihom esperjenza. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali Alfred Grixti fakkar kif dawn it-tfal ikollhom bżonnijiet u xewqat oħrajn matul is-sena kollha, inkluż dawk mediċi u saħaq dwar il-bżonn tal-għajnuna kontinwa biex dawn it-tfal ikollhom opportunitajiet daqs tfal oħrajn. Il-ħtiġijiet ikunu hemm is-sena kollha, aħna għandna Children's Fund fejn aħna niġbru fond biex ngħinuhom f'affarijiet li jkollhom bżonn bħal pereżempju uniformijiet, kodba tal-iskola, affarijiet relatati mal-iskola, anke affarijiet relatati ma' żgħożija. Ġifieri l-appell huwa li apparti li naqtaw ix-xewqat f'dan iż-żmien tas-sena partikolari anke naħsbu fihom matul is-sena kollha. Il-kampanja ta' Children's Dreams tibqa' għaddejja sa 13 ta' Diċembru u min jixtieq jaqta' x-xewqa ta' tfal fil-bżonn jista' jżur is-sit elettroniku www.childrendreams.org.